Sliema jżommu postom fil-quċċata tal-klassifika meta jilbu l-Żejtun bl-iskor ta' 4-2. Sliema fil-vantaġġ fis-seba' minuta, cross minnaħa tal-lemin, daqqa ta' ras ta' Juri Ċiżotti mill-viċin tefa' ġewwa l-vantaġġ minuta 21. Żejtun ġemmu dro fit-23 minuta meta kien Adrian Karabot mill-viċin il-kaxxa żgħira li ma żbaljax. Sliema baqgħu jafsu fl-attakki tagħhom u fit-33 minuta mluhom 2-1 kien il-plejer ġilmarda Silva minn qagħda perfetta. Xut tiegħu li jeleb il-goalkeeper ta' Żejtun Kone. Massija lob Żejtun irnexxilhom jerġgħu jġibu dro cross ta' Rafael Defex lejn Adrian Karabot. Li mill-viċin ma żbaljax, fis-70 minuta rreġgħu kienu Sliema li marru fil-vantaġġ minn azzjoni bdiet minn corner lejn Oscar Linton. First timer b'saħħtu ballun jispiċċa wara Kone. Fit-78 minuta daqqa ta' ħarta l Żejtun wet għall-goalkeeper ta' Żejtun Ibrahim Kone der waqqa lil Kakinuma b'karta ħamra diretta tintwera mir-referi Johnson. U bit-tieni goalkeeper ta' Żejtun Christian Kassar li hu postu Sliema ssiġillaw ir-rebħa fit-85 minuta. Corner minn Ġilmar b'daqqa ta' ras minn Kerċo li konkluda fix-xibka. Riżultat finali Żejtun 2 Sliema 3 bi UV player tal-logħba Adrian Karabot player ta' Żejtun. Referi Alex Johnson.